Beda jitħaddem il-proġett massiċċju ambjentali tax-shore to ship f'pajjiżna hekk kif fis-sigħat li għaddew fil-port il-kbir daħlu żewġ cruise liners li tfew għal kollox il-magni tagħhom biex jaqbdu mal-grid nazzjonali tal-elettriku. Jum meqjus storiku għal pajjiżna hekk kif għall-ewwel darba anke wara r-rieda politika ta' gvern laburista u investiment ta' 50 miljun euro minn ċumnija ta' opra tal-baħar tal-passiġġieri sorġuta fil-port il-kbir ma der l-ebda duħħan iswed ħiereġ. Iż-żewġ bastimenti tal-passiġġieri huma tal-kumpanija Viking, wieħed Venus li sorġa naħa ta' Boiler Wharf fl-Isla u l-bastiment Saturn li tħaddem mingħajr problemi in-naħa ta' Pinto Wharf fil-Belt. Iż-żewġ cruise liners iġorru mal-1000 persuna kull wieħed. Kif spjegat magħna l-perita Infrastructure Malta Janice Borg, il-proġett tax-shore to ship mistenni jnaqqas b'aktar minn 90% it-tniġġis tal-arja mill-vapuri tal-passiġġieri. Permezz ta' dan l-investiment qed tingħata arja aktar nadifa li 17,000 familja li jgħixu madwar il-port il-kbir. Il-bieraħ irnexxilna nqabdu l-ewwel cruise liner, dan li qegħdin taraw warajja għadu mqabbad mill-bieraħ tefa' il-magni tiegħu u prattikament qed jieħu l-elettriku kollu l għandu bżonn, l-enerġija l għandu bżonn mill-grid ta' Malta, mill-grid nazzjonali. Nista' ngħid ukoll bi pjaċir li dalgħodu rnexxilna nqabdu t-tieni cruise liner li qiegħed Boiler Wharf, ġifieri prattikament iż-żewġ cruise liners bil-passiġġieri li hawn bħalissa fil-port wieħed f'Pinto u ieħor f'Boiler Wharf it-tnejn li huma għandhom il-magni mitfijin u qed jieħdu l-enerġija mill-grid. Skont studju Ewropew li sar fl-2015 wastmat li kull vapur tal-passiġġieri li jqattat minn sigħat sorġut fil-port iddaħħan 1.2 tunnellati ta' ossidu ta' nitroġenu daqs 300,000 karozza jsuqu f'daqqa miċ-ċirkewa sa Malsa xlok. Iddaħħan ukoll 30 kilo ta' emissjonijiet tal-materja f'partiċelli, jiġifieri trabijiet fini fl-arja li nieħdu man-nies. L-istess ammont li joħroġ minn 180,000 vettura jivvjaġġaw tul l-istess rotta minn fuq s'isfel ta' Malta. Wieħed minn daw il-cruise liners li hawn bħalissa fil-port qegħdin jieħdu 3.6 MVA u madwar 3.1 megawatt fis-siegħa. L-ewwel ġurnata fejn cruise liner seta' f'Malta jitfi l-magni u ma nibqgħux naraw id-duħħan ħireġ miċ-ċmini tiegħu. Malta hija minn tal-ewwel fil-Mediterran li introduċiet sistema tal-elettriku mix-xatt għal vapuri tal-passiġġieri. Infrastructure Malta installat din is-sistema mal-5 mollijiet prinċipali tal-cruise liners kollha, 3 fix-xatt ta' Pinto fil-Furjana, wieħed mal-mol ta' xatt Lassara tal-Eneb fil-Marsa u f'Boiler Wharf fl-Isla.